Roberta Bela huwa Prim Ministru dgħajjef li tilef il-moralità tiegħu għax qed jibqa' ma jitlobx għar-riżenja tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali Edward Cicluna. Sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt konferenza tal-aħbarijiet li saret fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista fejn spjega kif isem pajjiżna mhux ta' Roberta Bela imma tal-poplu Malti u Awċi u għalhekk hemm bżonn li Cicluna jirriżenja u ma jkomplix jagħmel ħsara lir-reputazzjoni tagħna. Edward Cicluna, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali li jaħseb illi ir-reputazzjoni ta' pajjiżna jista' jkasbara u jniżżilha u l-Prim Ministru illi poġġieħu stess 3 snin ilu m'għandux is-saħħa illi inaħħih li jordinalu li jitlaq minn Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Bernard Grech sostna li hu stess kiteb lill-Speaker Angelo Farrugia u talbu biex jitlaqqa l-Parlament b'urġenza ħalli ssir iżjed pressjoni fuq Cicluna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar diversi kriżijiet oħra li pajjiżna qed jiffaċċja kaġun tan-nuqqas ta' ppjanar min-naħa tal-Gvern. Għandna kriżi wkoll għax għandna pajjiż illi il-popolazzjoni tiegħu qiegħda tiżdied bla kontroll bexieren ta' eluf u aktar kull sena minn gvern li ma għandu ebda pjan ta' kif se jkabbar l-ekonomija jekk mhux biss billi jkabbar il-popolazzjoni. Bernard Grech tkellem dwar il-kriżi fis-settur tal-enerġija fejn il-Partit Laburista warrab l-investiment li kellu jagħmel waqt li l-popolazzjoni ta' pajjiżna komplet tikber. Għax apparti li l-flus li qed tħallas int mit-taxxa qegħdin jiġu moħlija u mhux użati bil-għaqal, int mhux qed tingħata is-servizz illi għandek dritt għalih. Is-servizz bażiku illi inti għandek dritt għalih. Bernard Grech insista li taħt Gvern Laburista qed naraw traffiku enormi anka fix-xhur tas-sajf waqt li sostna li Roberta Bela reġa' gideb anke dwar id-dranaġġ fil-baħar meta qal li din hija problema tal-alka. Kien hawnhekk fejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista reġa' indirizza lil Roberta Bela u saħaq li huwa responsabbli għad-dranaġġ li qed jintefa' fil-baħar. Nerġa' ngħidlek u jekk trid għamilli libell issa sfidajtek aktar minn 4 darbiet. Int taf u qed tarmi id-dranaġġ il-Mellieħa, ix-Xajra u anki fil-kosta madwar San Ġiljan. Taf li qed jintremma dranaġġ. Dwar it-triq il-qudiem Bernard Grech qal li se jkun qed jiltaqa' mal-MCSD ħalli flimkien jiddiskutu id-diversi kriżijiet li qed jiffaċċja pajjiżna. U se nkun qiegħed niltaqa' iva mal-membri tal-MCSD mal-korpi kostitwiti msieħba soċjali fil-ġranet illi ġejjin ħalli nisma' minn għandhom ukoll x'inhu qed jinkwithom imma wkoll biex niddiskutu flimkien u biex magħhom naqsmu dak li jidrinna hija t-triq il qudiem konsultazzjoni magħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tenna wkoll li hu għadu qed jistenna apoloġija mingħand Roberta Bela għal mod kif tkellem dwar Roberta Metsola, kif ukoll mingħand Elix Aġus Saliba u Daniela Tart li ma appoġġjawx lil Roberta Metsola però ivvutaw favur Ursula von der Leyen.